Il-veduti uniċi mill-Forti Manoel servew bħala sfond maġiku għal serata miżawda talent u eleganza tal-Golden Awards. Din il-lejla konkludiet id-9 tim tal-Mediterrani Film Festival. L-aqwa films tal-Mediterran kienu ċelebrati b'numru ta' Golden Awards, serata li ġabet f'pajjiżna fost l-akbar studios taċ-ċinema, kif ukoll numru ta' atturi internazzjonali bħal Russell Crowe, Jared Harris u Barbie Ferreira. Netflix, HBO, Paramount u diversi studios internazzjonali budgets li l-20 ta' biljuni ta' euro fis-sena. Dawn kienu rappreżentati mill-ogħla livelli tal-management tagħhom waqt is-serata. Preżenti wkoll l-akbar pubblikazzjonijiet fl-industrija bħal Hollywood Reporter, Variety, Screen Daily u Ċina Ewropa. Il-koll bistejjer dwar l-evolviment tal-industrija f'Malta u kif 7 snin Malta diet minn sfond fil-film għal ċentru ta' servizzi kompluti għal produzzjonijiet barranin. Russell Crowe li qasam momenti emozjonanti ma' dawk preżenti rifletta dwar ir-rabta tiegħu ma' Malta li bdiet mill-film Gladiator. Enfasizza kif il-valuri ta' dak il-karattru għadhom jolqtu l-qalb tan-nies u ankoraġġixxa lill-gvern biex ikompli jinvesti fl-inċentivi li jġibu l-films lejn pajjiżna għaliex kif qal huwa stess qegħdin jagħtu riżultati konkreti. Il-Kummissarju ta' Malta għal-Films Johan Grek għal il-Mediterrani Film Festival huwa għodda importanti għal pajjiżna biex aktar investiment jiġi lejn Malta. We had the courage to believe and the drive to do. Kollox saru madwar 55 screening differenti inkluż films aktar popolari bħal Mamma Mia u Gladiator, kull wieħed minnhom attir aktar minn 1000 persuna. The Golden Awards ser jixandar is-sibt fuq TVM fid-9:15. Intant wasal fit-tmiem wara xahar f'Malta l-ġbit tal-produzzjoni ta' Netflix Enola Holmes 3. Din il-produzzjoni għażlet lil Malta biex tiffilmi għal aktar minn xahar sieħ. Bil-ġbit isir f'bosta lokalitajiet bħal Mellieħa, il-Belt Valletta, Ħattart u fil-Mall ta' Film Studios fost oħrajn. Dirett minn Phil Parantini, Enola Holmes 3 jissegwi lil Enola, interpretata mill-attriċi rinomata Millie Bobby Brown, f'misteru ġdid ambjentat propju f'Malta taħt l-Imperu Britanniku. Fost atturi oħra li kienu Malta l din produzzjoni kien hemm ukoll l-attriċi rinomata Helena Bonham Carter. Il-produzzjoni kellha aktar minn 360 kru Malti wawċi fiha u hija produzzjoni oħra appoġġjata mill-Kummissjoni tal-Films ta' Malta permezz tal-programm attraenti tal-Cash Rebate. Fiż-żjara mal-Kummissarju tal-Films Johan Grek u Mart il-Prim Ministru Lidja Bella. Il-Ministru għall-Kultura u Mboniċa qal li b'din produzzjoni Malta reġa' wara l-ħila tiegħu bħala ta' kreattività u talent. Għalli din il-produzzjoni mhux biss iġġib investiment ekonomiku u promozzjoni internazzjonali, iżda toħloq ukoll opportunitajiet ġodda l-artisti u ħaddiema lokali.